Il-Kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Brockdorff, tkellem dwar kif it-tbassir pożittiv tal-Kummissjoni Ewropea dwar pajjiżna huwa riżultat ta' politika li tinċentiva l-investiment. Accelerazzjoni ġifieri l-iktar mill-att ta' inizjattivi u politika li tinkoraġġixxi l-investiment. Naħseb u l-konsum, naħseb dawk kienu żewġ fatturi essenzjali. Minn waħda ovvjament kien hemm inizjattivi wkoll anke diversi budgets biex ovvjament jingħataw ċertu inċentivi l-industrija privata u anke ovvjament is-self-employed ġifieri fejn għandek small and medium size enterprises. Minn banda l-oħra wkoll naħseb ukoll il-fatt li għandek inqas spejjeż għal households. Brockdorff kien qed jieħu sehem fil-programm Tweġibiet fejn saħaq ukoll dwar l-importanza ta' dixxilpina finanzjarja. Importanti l-għonet ikonna disciplina finanzjarja u fiskali. U naħseb l-inizjattivi li ttieħdu anki fil-budget biex jinġabru iktar ġifieri jkun hemm inqas tax evasion u naħseb huwa pass importanti biex ikonna dik id-disciplina finanzjarja. Li torbot ukoll però l-gvern biex joqgħod attent ħafna kif jonfoq kif tintefaq il-spiża pubblika. Bħal ekonomisti oħra, Brockdorff innota kif ir-rati ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżi oħra mhumiex b'saħħithom daqs dawk ta' Malta. L-importanti però huwa illi anki fil-Eurozone u barra mill-Eurozone hemm ukoll prospetti ta' tkabbir, mhux bir-rata li se jkollna aħna, però ċertament dak huwa importanti għaliex jindika lura li l-ekonomija fl-Ewropa qed taqbad ritmu ta' tkabbir ekonomiku. Mistoqsi dwar xi prijoritajiet għandu jkollu l-Gvern għal pajjiżna, l-ekonomista semma l-istabbilta kif ukoll il-ħtieġa ta' bank ta' żvilupp. ċertu stabilità li naħseb qed tinħoloq biex ovvjament ikun hemm l-aħjar kondizzjonijiet biex wieħed jinvesti. Mod partikolari wkoll f'għandu x'aqsam ma' self mill-banek kummerċjali u anki jiena saqt fuq dal-punt ukoll anki diversi drabi fuq ħtieġa li jkollna bank għall-iżvilupp.